Sunday Iboh, Niġerjan u ex-plejer tal-futbol Malti, intbat 3 snin ħabs wara li nstab ħati ta' ħasil ta' flus permezz ta' relazzjoni virtwali, magħrufa aħjar bħala romance fraud. Il-każ imur lura 3 snin meta Iboh kien parti minn grupp li froda 58,000 euro lill-anzjana. Dan kif huma vvintaw storja dwar soldat Amerikan li lesta mill-gwerra u kien ġej Malta u bl-iskuża tek talbu l-għajnuna tal-anzjana. It-transazzjonijiet kienu f'ammonti żgħar u f'diversi banek lokali. Mill-barra sentenza ta' priġunerija Iboh ġie multat ukoll 20,000 euro. Sa dan it-tant Tony Ogbuna intbat 28 xahar ħabs waqt li jrid iħallas multa ta' 15,400 euro. Alexandra Paċ ingħatat multa ta' 200 euro wara li nstabet ħatja li għamlet dikjarazzjoni falsa. Carvela Petroni li għaddej proċeduri miex li bil-qtil involontarju ta' żewġ Pakistani f'inċident ta' traffiku fil-Mosta f'Mejju li għadda ġie kundannat sena ħabs dwar każ ieħor. Huwa fil-fatt instab ħati li f'Marzu ta' 4 snin ilu saq karozza li ma kinitx liċenzjata. Il-qorti ordnat ukoll is-sospensjoni għal sena tal-liċenzja tas-sewqan tiegħu.